Ġurnata qabel il-Kap Nazzjonalista mistenni jiltaqa' mal-Avukat tal-Għaqda Repubblika Jason Azzopardi kif ħabbar hu stess ħaten Beppe Fenekadami Kevin Kassar kiteb biex jiddetta l-aġenda dwar il-ħatra ta' Prim Imħallef u Awditur Ġenerali ġodda. Fl-istess ħin hu attakka lil Prim Ministru Robert Abela billi gideb meta qal li ma saret l-ebda diskussjoni mal-Oppożizzjoni dwar in-nominata għal Prim Imħallef qabel Jannar li għadda. Madankollu fatt magħruf li d-diskussjonijiet bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni bdew f'nofs is-sena l-oħra kif ikkonferma l-kelliem nazzjonalista għall-Ġustizzja Joe Giglio f'dibattitu mal-Ministru Jonathan Attard. Dik id-diskussjoni żvolġiet jiena u l-kelliem tal-Oppożizzjoni. Bdejna niltaqgħu sa minn kmieni dan ix-xahar wara fl-ewwel okkażjoni. Bdejna niltaqgħu qabel veru biex imma isu formalizzajna biex ngħidu. Mela kien hemm diskussjoni għax kienu kont nisma' il-kwistjoni kienet ġejna f'sitwazzjoni li at one point trid tifformalizza l-proċess. Iżda fis-Sunday Times Kevin Kassar iddeskriva lil Prim Ministru bħala qarri inkapaċi u li qed jagħmel bullying politiku waqt li skont l-kap tal-Oppożizzjoni wera livell ta' maturità politika. Dan meta l-Xborġ kull m'għamel kien li segwa ordnijiet tal-fazzjoni tal-establishment li akkosta kollox ma rridx lil Consuelo Xerre Herrera għal kariga. Fil-fatt fl-artiklu tiegħu ħaten Beppe Fenekadami infexxi attakka qatta bla ħabel lil din l-imħallef ta' esperjenza li wkoll tgawdi rispett wiesa. Imma l-estremisti tal-PN kull min ma jaqdix l-aġenda tagħhom u ħażin u għalhekk jaħdmu kontrih. Jidher ovvju li Kassar qed jifissa l-aġenda dwar kif il-kap tal-PN għandu jimbotta lil xi ħadd tal-Awditur Ġenerali meta jiltaqa' ma' Jason Azzopardi. Laqa li ntlaqet tajjeb minn diversi deputati nazzjonalisti fosthom Beppe Fenekadami ħaten l-istess Kassar. Jidher li Jason Azzopardi jinkorakow ħafna. Komdu li Jason Azzopardi mill-ġdid qed jinfluwenza id-deċiżjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Daka qed tajdu inti li qiegħed jinfluwenza. Għandu laqas skedata il-kap tal-Oppożizzjoni miegħu. Aħna bħala Partit Nazzjonalista dejjem konna komdi. Komdu bi Alla. Konna komdi naħdmu ma' kull min jista' jagħti sehmu lill-Partit Nazzjonalista. Anke il-persuna jinsab ħati diversi drabi ta' misinformazzjoni. Ġibtek diġà grazzi. Nara assolutament xejn ħażin. Komdu. Konna komdi b'Jason qabel m'hemmx raġuni għaliex m'għandniex inkunu komdi aħna wkoll illum. Inti komda onorevoli Jason Azzopardi? Komda inti? Kif qallek il-kollega, aħna lesti nisimgħu minn kulħadd. Aħna lesti li nisimgħu minn kulħadd. Sa dan it-tant Kevin Kassar kompla jgħid li hu ċert li nomina tal-Gvern għal kariga ta' Prim Imħallef, jiġifieri li mħallef ta' esperjenza Consuelo Xerre Herrera kienet se tqajjem kontroversja u mhix denja għal din il-kariga. Dan kif inqas minn senilu Jason Azzopardi kien offensiv quddiem Consuelo Xerre Herrera u saħansitra sejħilha maġistrat meta imħalfa. Dan kollu għax kienet ħadet deċiżjoni kontrih.